Take Two tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Rum minant Hansa, Ultimate, Nokla, Customized Nation, OK Home, VCT, CMYK. Mela. Hello Raymond. So nice to see you. Kienet jisa xaħat. Siltilek kif jistaj. Xo qabbil ġisbu. Imma dak ilma. U xilma ilma Mela, Carlos, mura ħsila sa' kam namma l-introduzzjoni. Mura ħsila. Għandi li. Il-milma. Mela, għanna l-Ray u għanna l-Glenn l-lum. Bdejna l-program u Ray ġabat il-Carlos jaħseb tazza, bdejna tajjeb ħafna. Isma Ray, kif kontet najt il-qabel online, kelli crash fuqek jena, kelli xi 12 jew 13. Taħar konna fil-play Arturo Wii. U kont fijanti. Iva. U bat konna cast party. U Ray vera jaf jisfen. U vera jisfen fa. Għal-għazak izbin kont jisfen vera sexy. Kont, Iva. Donna tiskod il-kontu. U jien kelli 12, u għet nara d-dabera fit xaqla, u għet tistra boyfriend pal-dak miex diħena. Ma mid-deras got right. Ħabbad dibħazin. Ma kellix moħi zawa. Għax titkun zeffina u koll. Tisfen istess zifna. Għetti fem ġennajlej? So jek, dik relazzjoni tijaj li Ray kalleja u Glenn insomma. Ma kellekx krex fuq il-ġviri. Buħek le. So minn zaħira lik. Jien kelli crash fuq Vera? Meta kont kun fuq il-program. Kont għadek tibda naħseb. Ara, d-għat ma smajta minn għandek jien. Ettili on air. Carlos, kellek si crash fuq xamma. Samma, Ray Gustus, Sabi. Musta, u xbiedet nindika xattini Ray li Gustus. Ray. Bravissimu. Nasib il-Ray għandu 50s. 56. Amazing, go. 56. U 6 months, għax tibda toddom. John, nibqaħek, jindu 56. Ve apparti ċajt, ma 41. Ah, Glenn għandu 41. Xider 46. Il-Botox. Glenn, meta ġejt fuq deċeduti, kem kellek żmien inti? Kont għadek tifel, Kont zaħi. ħazin deċeduti, t-semmi u lix Le, għax kont ħażin, kont vera tajjeb. Għandi esperienza verta deċeduti jien, baqġa moħi, jille għal ma xabx nirreċta xej. U niftakar kont morti ħostar maħabba tal-Eurovision, u rrit namela, il-kedda li tajtom Ray l-ħotnejn. Le, tajjeb mor. Kun naturali, niftaħ il-bib, kull marret nejt bonġu. Flok nejt bonġu, bonġu! Tajjeb mort vera tajjeb. Familja karmelitana, dik il-reċta li kont nirreċta meta kont zaħir. Minn tekna fil-tajda l-bonġu tijak. Bonġu! Ma vera kont overacting, minn daw li vera ma nafx nirreċta. U għandi esperienza, bis-sajniet għandek il-konti. ħarfiċir namela, ovvjament fuq deċiduti. Immandi dik il-ġo moħħi. Trauma. Dik il-trauma, kemm xkedda tajta, għax ma nafx kemm il-darba ħattu dal-lajna. Ma nafx kemm il-darba. U xin narani għadu online dan program. Vera jew? Fiċu fuq YouTube. Glenn Vella fuq deċeduti. Sabi għadu jixxerjaw biex jitnejku fakin bija minn. Isma jina jixxerjaw li diska tal-anja tal-poplu. Għatrajtu. Il-lebi għatmajtu. Tax-xita għatmajtu. Il-xita li l-għaniz dajlin kollu. Safettixa. Għanda ħafna talenti, singing is not one of them, guys. No. It's not one of them. Ma għan nispiegalkom ġejna namlu għallum sawa. Yes. Għalkolkom 5 karti kull wieħed. U kull karta għanda domanda. Li tistaw tamlu għal min tridu, anka lilu l-Carlos, il-min tridu. Tażu domanda u tamlu. Issa jek tasal domanda għandkom, xaħt jamilkom domanda, isma di. Li ma tidux twiġbuha, tieħdu karta sewda. Għandi bżon karta oħra, guys, għax għanna karta nisa. Kemm għandek karti inti, Glenn? U s-sewda rdu uġbu bil-fors? 5 li tikollok. Sewda hija 5 kemm għandek, Glenn? 4. Għanna bżon karta oħra, guys. Per karta sewda sa tkun xaġu bħal bella ħal il-ħattijħor. U jissa naraw. Ġifiri relaxed. Mela, guys, illum għanna dan il-ram vera partikolari, Barcelo Imperial Onyx. L-ewwel ħaġa, Barcelo is premium ram, sewa, provided li jenna minnant Hansa, thank you very much. U dan għandu partikolari, dan jiġi filtered minn ġo charcoal. Jiviri waqt li jgħamluħ, jiffilterjawħ
true charcoal biex iġibu iktar. Isma ferrajt, Carlos? Fine, qed inferra issa. Mela, ħanaddu sigla sakemm Carlos fi ferrax, Carlos illum ma tieħodha bil-lajma, u bat wara nagħmlu t-toast u Sigla! nibdew Ħana sigla. tal-Abigail sigla. Guys, namlu toast, please. Toast li ħanajdu l-verità, Glenn, Nisa. Mela Glenn, Ray, ħanajdu il-verità kollha u l-verità biss. Sekonda, Glenn qed jippenikex ma fuq ġomanda minnu. Tajjax, keep it surprise. Abigail tafu di risposta x'tagħmel ħafna minna. Il-ħin kollu għaddejja fuqha. Mal-bost tal-lovers li għandha mitfwajn mad-dinja kollha, Abigail tagħmel ħafna minn din ħaġa. Najt il-verità, biss. Najt il-verità biss. Flana, nibda jien. Għadda kif, guys, għed niprofa nżommu ċerta dekor. Ray, all right. Guys, għadda madnix, mara jena ġibt il-Ray. To be honest, lex xini mbat nizlu tajjeb. Ma tkunx imdorri tixrob. Mela, Ray u għal-gesti għajlum, għaxina ħana Ray. You are such an amazing actor. Beyond that, you are such, inti attur bravissimu. Urdu naħdmu flimkien, Pero kreattiv bravissimu. U as a comic, inti wieħed mill-iktar comics, like comedians, Maltin, illi naħseb għamilt differenza. Naqbel. Jien nammerak ħafna, bro. Ili nammerak ħafna. Kien sbieħ. All right, le, l-veritat najdlek, jena vera nammerak, taf li nikteb ukoll komedi, imma ispirazzjoni kbira. Klass illi nafu personalment u da persuna ta' bazmen. Jena ġam intom ta' dal-introduction. Imma jena tamila, għanna dal Qed inħossni dilik dil-kaxema. Issa se jwaħħadu lebġa waħda minn dan l-istafsi. Bravo. Isma jien ħanibdaw, fil-fatt ħanibdaw b'Ray. All right, go for it, Ray. Mela, Ray, għad kont verament terrorizzat. Terrorizzat? Jew mbezza. Iva. Mela. Meta kont immur il-sixth form, ġifiri kelli 17-18 sena. Fej kont sixth form, Ray? L-Msida? L-Msida. All right, Msida. Junior College. Junior College, eżatt. Fil-weekends kienu jorganizzaw il-discos. Ok. Dak iż-żmien. Ok. Kienu jibdew fis-sitta u jispiċċaw fl-10 ta' bil-lejl, ġifiri fl-10 konna morru l-ura u dem jispiċċaw bl-istess diska I wanna go home. Tal-istudenti. Imma aħna konna nitilqu daqsxejn minn hemmhekk kienu sħabi u mmorru nixorbu fil-bars tal-viċin. U darba nkun qiegħed hemmhekk ma ġiex tiħbib tiegħi u tinqala ġlieda papali, inkluż wieħed li kien ġie għalina kisser fl-xkun tal-imbit mal-bar u ġi għalina ġi. Illa, ġu serja ħaġa. To the throat, ek. U ħafna ġen. Fuq xiex taf? It-tantalu... Kontra dik zaħin, 15, 16? 17. Eżatt, xek dik żmien. Dak il-ħin, taf kif jiġi il-kuraċċu, bdejna niġġu law sakemm intervjenew xi adulti, insomma. Għaxa ta' tispiċċa ħażin. U poġġoħ fil-post il-minkien. Imma niftakarni, peress li kont għad nimmur l-iskola, kont nġur miħaj fil-bagalja. Is-sikkina tal-ħobs. Il-lost. Għamilt xar. Għax kont tibza. It-terrorizzat li xaħat se jattakkani. Kont, ġifiri, kienet overwhelming, ġifiri, ma narqoġ bil-lejl, literalment terrorizzat. Naħseb ek kolli, mill-ewwel, ma nafx, forsi ġrawx inċidenti oħra, mux forsi jek taġlitu hekk, fajti li kont imbezza, imma di kienet assolutament din is-sitwazzjoni. Għamilt xar li kont ħażin ħafna. Għax jiena sepp hemmhekk tirrealizza kemm seta' tinbidel malaj l-istorja. Mhux hekk. Tirrealizza li ħajtek qiegħda mod u f'daqqa bum, daqshekk. Jien ġrat li darba meta kont qed nifga pinnola. Like blajt pinnola u kont qed nifga. Imbagħad għamilt sforz lajta. Imma mbagħad għamilt xi 6 xhur ma nistax niekol. Għax l-ewwel 3 ijiem kienet okej, wara 3 ijiem isuġieni isma' jien stajt immut dak il-ħin. Like the choking. U għamilt 6 xhur I could not eat, ġifri live
smoothies u hekk, tipo vera nqastant bżajt. Dana waqt il-bulimja jew wara? Le, m'għandux. It has nothing to do with it. Kemm kellek żmien eb? Xis 3 snin ilu, no? Oh, when you had that situation. Yes, all right. Like, it was very, very scary. Jiena naħseb xtuxxuħu minna wkoll l-esperjenza, naħseb mod fil-formazzjoni tal-karattru tiegħi. I don't regret it li għaddejt minna, illa għaliex meta sibt ruħi f'sitwazzjonijiet fejn in-nies ikunu confrontational u jkunu mitlufin. Aggressive. U jkunu aggressivi. L-inqas ħiel ta' aggressività li tiġi minna l-oħra. Teskala. Ma fima sens teskala. Jekk inti turjam li inti aggressiv lura, huma ħajtilgħu iktar. Mhux hekk. Allura bħala filosofija inħaddan dejjem l-idea li il-paċifizmu. U li tiġi tmur lura bid-bissima. Naqbel. Mhux kont se tgħid inti għax tfakkani jekk li. M'għandix taqsam mal-esperjenzi tagħkom, fuq eżami tal-pjanu. X'inhi nisimgħek titkellem, m'għandix taqsam xejn. Mhija xi ħaġa li fix-xejn kont imur l-eżami tal-pjanu, xi ħaġa li qed niftakar sal-lum u fakkartu ili nisma'kom għalkemm m'għandix taqsam xejn ma' tagħkom. Dik il-biża kbira li ħanħawwa ċipis. Nistra. Fil-qasal l-eżamen tal-iskola, imma tal-pjanu. Għawada t-tuni flashback, xi ħaġa qed nipprova niftakar. L-ewwel ħaġa tgħid li ġew moħħi. Performance anxiety. L-immura imma l-eżam imma x'eżam tal-pjanu. Ma taħsibx imma li. Niftakarna tinġi bid-dejja kollha, ara nagħmel il-pis, ta' parsi qed naqra l-pis inkun nafa bl-amment u nispiċċa ġieli kont fl-eżami, qed nagħmel xi pis. Kemm kellek żmien? Kelli dawk il-14-15. Istra ma taħsibx stress wisq fuq iż-żari ħasra. Wad niftakar ċar, inkun ħanasal fl-aħħar tal-pis, ħanispiċċa u nieqaf. Istra. Nieqaf, ġifieri. Just you froze. Tifriża. Għax moħħa tgħidlek wasalt. Istra. Vera, dawn l-esperjenzi. Tgħidli m'għandhomx xaqs maġġor. Imma huma terrorizzanti. Istrina jkunu wara. Kif kemm inni ma nisdina sab qasmetta, ġifieri jiena nisma'kom inqalat mill-arkivi. Għax tax-xorba għax-xorba. Imma tiskant istrina. Vera fajtuni hemm, kemm qed tismana tajjeb. Kont nħobbi xiri fil-eżamin il-pjano jien rid nagħmel. Imma inti kont tħobbu l-pjano. Imma kienet xi ħaġa li kienet twerwerni. Biża kbir kien. Jiena l-chemistry kontek. Jiena darba kelli eżami tal-chemistry guys. Inqum fil-ħodu, jien kont border. Ġifieri kont la sal u għamilt minn Form 1 sa Form 4 boarding school. Niftakar Form 3 u 4. Dak kien ikollna 3 sessions aħna, Christmas, Easter u finals il-final. Imma niftakar darba men ġej eżami tal-chemistry. Issa jiena I am great at languages hekk, history hekk. Imma fejn jidħol il-mezz. Il-general science, il-physics, missiera di jiftakar sal-lum il-physics, għanna għamiltu xie sabba darbit, insomma, mfalħal wasal. Sciences man, moħħi ma jirrel, imma fil-chemistry, inqum fil-ħodu, imur toilet, jgħat fuq il-toilet, u f'daqqaw dan ħoż dalma ġejjek, dalma u għajt mal-art, u qomt fis-sodda il-brothers kollha madwar, il-student, a complete blackout. I was fucking lost, I was lost. Imma I understand this great fear. Xiex intlift minn sensija? Tant kontet nibza mill-eżami, intlift minn sensija. Jesus. Mort namel l-eżami, m'għandix idea xil-lostet. Namel, m'għandix idea. Ħana, kien ġi il-year master, Norbert Zara, Mr. Zara, bnidem tal-ġen. Għalli Carlos, għamel li tista, kind of, li jiġri. M'għandix idea xamilt. Effeli għajde. Imma I understand you perfectly. Inti Miss Carlos. Il-biza, men, il-biza, stra dik ir-responsabilta. Ok, mela jien għandi mistoqsija vera interessanti. Għalmi. Imma ħassaqsija. Interessanti għatnej li huma ngħidlek il-verità. Imma jiex jiena vera persuna. Tistgħu saqsu lilna wkoll hekk tridu ġifieri. Glenn! Tibżat ix-xieħ. Din ix-xieħ ma tantx tajjeb. Le? Relax? Le ma tantx nibżel nix-xieħ. Okay. Anzi nixtieq li nix-xieħ, nixtieq li nasal. Tajjeb. That's a very good answer. Vera nixtieq li nasal. Għala. Nħobb il-ħajja, nħobb ngħix, nħobb il-ħajja, nħobb in-nies, ġifieri. Kemm intħellu. Imma nixtieq li
Imma nibqa' b'saħħti ovvjament tgħid imma klixé dil-ħaġa. U kif timmaġina b'saħħtek mhix klixé Glenn, kif timmaġinak xih inti like at 74, at 75. Kif ma nibqax żgur. Impossibbli guys, ħadd minna ma jibqa'. Imma nibqa' nżomma naħseb iva, ġifieri nagħti każ. Naqa' botox u hekk. Sissa naqat ma tfajt, imma ma ndejjaqx nitfajt. Jiena tfajt, Jenni ma tfajt, imma ma nitfax għalissa x'dejjem nibża li l-għet nibża bil-injection. M'għandek bżonn, bixieri. Imma kemm għandek żmien issa Glenn? 41. Le, m'għandek għadek tidher botox u mhux botox. Għadek tidher vera tajjeb. Vera teenager tidher għadek. Imma inti inti għandek il-fattizzi tiegħek Glenn, vera tidher żgħir. Isma' l-lum sar jixjieħ. Vera b'mod differenti. Meta kont tfal jien xi ħadd 40. Jidher xieħ. Illum tagarizzijiet tiegħi konna rom vera kbar. Illum. Imma llum għax kulħadd jieħu ħsieb l-irġiel llum kulħadd jieħu ħsieb ġifieri. Jiena n-nisa li ma tajmin in-nies dejjem kienu jżomm fiż-żmien dejjem iktar. Illum l-irġiel saru awer jieħdu ħsieb iktar. Veru. L-alternattiva li ma tixjieħx hija li tmut. Ekku. Jalla nasal li nixxieħ. Nixxieħ, nkom saħt li nixxieħ, għat nimmaġinani fil-ħodu, inqum, veta fil-immaġinani, bil-kikrate, ma jkollix namelek, suppost, Mela ħna nafu ma jkollix namlu, guys. Imma nixxieħ ma nimmaġinani ta' fħajti later on. Ma ta' ma xejn. Li ma jkollokx id-dajri bizzi kol jom ġaġa. Li mux tal-bżon imma għax trid. Li namel xaħġa nejt ismara. Di għandi bżonna ta' xar li namela. Tuftu fil-good. Imma mux bil-forsi rrit namela. Illum ġertu għaffarta. Mux għax rrit namelom bil-forsi. What I do namelom għax vera nħu biex namela u rrit namelom. Maħda me raġunijiet li anka li full-time musician jienax mill-iskola għax rrit inkanta biss. Imma ċertu affarijiet ukoll tagħmilhom għall-paga. Irrid nara li ndawwar ċertu xogħol li tagħmel paga. Nixtieq nasal fażi f'ħajti. Eżatt, l-inkunanzja li ma rridx naħseb dak affarijiet u jekk irid naħdem xi ħaġa irid naħdimha għax irid nagħmilha litteralment, imma l-pija għandi l-pensjoni patti nara lija. Mhux hekk. Ħassas mistoqsija li mhux fil-karti. Mela, jien għamilt ħajti kollha, u ħasassikom it-tnejn li intom, forsi anke intebbi li minti inqas għax nafek sew. Jien għamilt ħajti kollha nikteb. Il-passjoni kbira ta' ħajti kienet il-kitba dejjem nikteb. Issa għandi 52. Issa dwejt sart punt f'ħajti, fejn inħoss. Il-kitba. Sorry. 52. 52 għandi. Jidher żgħir. Ma qegħdin ma da ma jidher żgħir għandna 56. Ħa, x'żik. Imma ħassasikom għax intom it-tnejn intkom artisti. Jiena wasalt punt f'ħajti fej m'għaddix taċitani kif kont il-kitba. Unħoss niftit mitluf, ma nafx nagħmel b'ħajti. Meta bdiet di? Issa kemm ilu forsi ilu 6 xhur, 8 xhur. Ma naħseb jiena ikun hemm fażijiet hekk. Għaddejtu minnha ma hekk nirrelata ajwa waħda mill-iżjed affarijiet li nħobb hija li nkun attur. Unkun performing. Imma wkoll jiġu perjodi fejn. Taqbiżlek? Mhux għax neċessarjament taqbiżlek, imma għax ma tibdex tieħu l-istess sodisfazzjon. Mhux vera. Għax ikun hemm plateaus li tilħaq fil-ħajja. Ħana l-mek jien ibni li għandi 56. Grazzi, inti ikona kbira u vera, parti ċajta. Imma vera tilħaq daw il-plateaus. U tħossok li minti sejjer bl-ebda direzzjoni. Fejn sejjer, x'għan għamil iktar? Appuntu, għallera tkun qed tikteb. U tibda tħossok isek. Qed tikteb għal xejn. Jo mhux forsi mhux għal xejn. Mhux qed tikber. Ħajtek mhix qiegħda tipprogressa jew m'intix qed tilħaq. Isek sta. Livelli oħrajn. Kienet waħda mir-raġunijiet għalfejn tlaqt it-televiżjoni full time. Nistra. Tlaqt kollox li kienet ħajti u kienet xogħli u ddeċidejt li nidħol l-università. Naħseb Carlos għandu bżonn ħadi. Carlos għandu bżonn change of life. Ħaġa differenti. U kienet waħda mill-isbaħ affarijiet li qatt tagħmilt f'ħajti li żied u ġifieri u kont qiegħed bla xogħol, bla flus. Carlos. U għaddej. Murħu kafe ma qed inħossni
top of the world. Din il-fazi ta' ħajtek jisna Din il-fazi ta' ħajtu, għaxan ovvjament il-rej, ma jsegwiħx il-rej. Ġveri, niftakar kemm il-fazi, ovvjament, tru television jgħid tejda u li kon television kull jum, ġveri, niftakar għassir dil-bicċa xogħol somehow. Min 2013, Isma, ħudu jħu kafel Karla, so spiegaluna. Għax palissa vere, ma nafx ma għandix idea. Mistoqsija zaħira, sorry ħalli defis fin-nofs. Meta kont l-università u tajt ix-xogħol, ma kellekx paga dieħla? Kellek il-loan? Jew ma kellekx loan? Kellek responsibilità oħrajn xi titta. Iżgur li kelli. U fil-fatt kelli. Li inti tgħid isma' ħanitlaq kollox, mhux tindaħħal paga jien. Imma ħanajdlek ma kontx sodisfat bħajti b'dak iż-żmien u bdejt inwassal lis-self-development tiegħi. Kemm kellek żmien dak iż-żmien? Kien waqaf. 2013 ġifiet nitkellmu kemm? 45. 11 sena ilu. Imma mhux il-bot. 45. Qed nistaqsik biex nara li kelli nieqaf għal sena mill-università biex nerġa' mmur ix-xogħol għax spiċċajt ħażin, spiċċajt dari mal-ħajt. Spiċċajt broke. And I was emotionally upset, I was mentalment kont qiegħed on the verge of a breakdown u kelli nerġa' mmur lura u kont qiegħed on the verge of a breakdown imma għax kellek terġa' tmur lura x-xogħol. Għala. Għax ħassejt li ta' 44 mis nagħmel il-pjan tiegħi naqra ħjar jekk rid tidħol l-università full time li fil-fatt ma għamiltix. Imma can't we be forgiving with ourselves? Iwa le, all right. Ismani, ma nibdel xejn minn dik l-esperjenza, inkluż il-fatt li kelli nieqaf għal sena u nerġa' mbagħad immur lura għaliex. Lex kultant naħsbu, lex il-ħaqna l-40 sena. Isna nafu l-ħajja, imma l-ħajja qatt ma titgħallem. Qatt ma tkun taf il-ħajja qatt ma titgħallem. Le, u x'inqala eċetera, eċetera. Imma biex niġi għal punt li kont qed tajt inti il-kitba x'ismu. Aħna naħseb ħafna drabi fil-ħajja li ninsew għax inkunu għaddejjin biex xogħol għax irdu nħallsu l-lown u responsabilità tal-affarijiet l-oħra li jkollok u relazzjonijiet ninsew is-self-development tagħna stess. Tagħna stess, yes. Yeah, which is the most important thing. Yeah, u jiena saqsi fejn l-ostja sejjer, sabilli nikteb di u nikteb l-oħra. Imma titfittex fik innifsek. Allora palissa għaddejja mhux hekk qed nagħmel palissa. Hemm bigger picture. Inti nifsek. Jien il-meħa saqsi. U l-lim domanda. Insertajt l-iżjed domanda li toġobni. Jien għandi 4 mistoqsijiet vera. F'ħajti. Titiħor? L-iktar domanda li toġbu f'ħajtu. U l-meħa saqsija. Għalli kienet journey għalija din il-mistoqsija. Għasasija l-Carlos. Għax għadak li semmejt u għadak kif semmejt. Faqqa. Lost, ma nafx xaċ. Faqqa. Temmen falla. Mela, il-listrax mistoqsija saqsejt. Mela jena ħafna żmien kontati ju. ħafna żmien. Jiġifieri ħafna żmien kont letteralment jiena niġi minn familja kattolika. Jemnu ħafna, il-mama u il-papa jemnu ħafna, oħti ħafna, plus the extended family. Jiena għamilt ħafna żmien għatej u ġifi letteralment, jiena qrajt ħafna storja u hekk u jiena nemmen illi kull reliġjon hija fl-aħħar mill-aħħar tibda bħala reliġjon jgħaddi żmien u tispiċċa mitoloġija. Jiġifieri, meta l-Griegi kienu jemnu fil-mitoloġija Griga, kienet il-reliġjon tagħhom. Meta r-Rumani kienu jemnu fil-mitoloġija Rumana, kienet il-reliġjon tagħhom. Jgħaddi żmien u ssir mitoloġija. Bħalissa għandna il-mitoloġija kattolika. Li hija sekonda, issa, allura jien falla mhux reliġjon that's the next step. Imma għal ħafna żmien irribellajt kontra Alla filosofikament jiena Kristjan. Ġifieri jiena nemmen li il-filosofija ta' Ġesu Kristu bħala filosofija ma mhux bħala dogma reliġjuża tagħmel sens. Però kelli pereżempju l-filosofija ta' Kristu li tagħmel sens? Il-Listrina, jekk inti taqra Tin eżempju, eżempju ċar. ċar ħafna. L-istorja ta' fejn meta Kristu mar fit-tempju u irribella kontra l-materializmu. Mela inti m'intix kapitalist. Le, assolutament. Le, sekonda. Jien kapitalista. Le, hemm kapitalizmu, imma hemm kapitalizmu u hemm ethical capitalism. Eżatt, imma ethical capitalism is a big word. Jekk inti
Imma prova foka fuq il-mistoqsija. Fuq Alla, sorry, tortija. Eżatt, dik tifadni, mela, għax issa daħlitni f'ħaġa. Fejn jidħol, għax jiena fejn jidħol il-Kristjaneżmu u vera x'inhu l-Kristjaneżmu. Temmen falla Mela, issa jiena nemmen falla, mhux għax nemmen, għax għextu, għax kellimtu, għax esperjenzajtu. Kelli esperjenzi partikolari illi kelli nqum ngħid għal-bala jabba. Ti tajdom imma dal-esperjenzi. Mela, jiena meta 3 snilu għamilt ayahuasca l-ewwel darba. Smajtu bl-ayahuasca. Mela, ayahuasca hija mediċina, we call it a medicine. Hemm ċertanisti mela, jekk inti ma esperjenzajtix jgħidula droga psikadelika. Okay? Issa l-ayahuasca tiġi mill-Amazonja. Hija antika ħafna, kienu jużawha fil-kulturi tal-Amazon Forest, imma bħalla ayahuasca u ħafna. Per eżempju, l-Indjani tan-Nord Amerika kellhom il-peyote. Ok, għedna fuq l-ayahuasca. Meta inti ayahuasca hija mediċina, hija bru, tixroba. U tagħmel 8 sigħat. U tagħmel 8 sigħat. Tivvjaġġa. Letteralment ġifieri moħħok takes you somewhere. Issa, tajdli, imma dika droga, Iva, le. Imma safe, le, safe. Safe, m'intix ħatamela, this is not a party drug, ġi mux ħatmur tixrob u tamela, dina jiġi xaman mill-Peru. Jina kaxom dan ara l-laħseb. Mela, guys, dana jiġi xaman mill-Brazil. U l-affarijiet li tara, man. You face your death, you face the death of your loved ones. I've met my ancestors nannu li qatt ma kont kpejta lihom. Esperjenzajtu u naf li qiegħed. Imma nistajt ħaġa. Mhux taħt forma partikolari ta' reliġjoni. Reliġjonijiet huma interpretazzjonijiet. Ħansa xi ħaġa jiena. So Rej vera interessati saqsija din-mistoqsija. X'kienet l-esperjenza tiegħek Alla? Inkwantu int għax kont nemmen 100% li se tgħid li int ateu. Kont ateu, m'għadniex. Ma nistax inkun. Jiena l-interess fiha hija li inħoss li ix-xjenza tant qed tagħmel passi ta' ġgant dal-aħħar 30 sena li mhux it doesn't disprove God, imma tirrispondi ħafna mistoqsijiet. Konna nattribwixxuhom għal Alla. Unħoss li meta l-bniedem jeħles mix-xekel ta' twemmin taħt reliġjon partikolari, il-bniedem jikber. Inti ateu. Imma ngħidlek ix-xjenza tersaq iktar l-ispiritualità. Spiritualità hija xi ħaġa differenti. Spiritualità hija Alla huwa spiritwali mhux reliġjuż. Le, Zom, guys, għadna kif iltqajna argument. Dan huwa argument vera għal-qalbi. Jekk ħad tiftaħ fuq u rej, mhux ħaniċċaqalqu. The idea of the divine is a spiritual idea. It's not a religious idea. Naħseb it-terminoloġija spirituali nirreferu għaliha lus li ħafna. Okay? Kollox huwa spirituali. F'kollox hemm l-ispiritualità, because we are part of the universe, l-istess enerġija li terġa' tirriġenera ruha, eċetera, eċetera. Imma finalment, xjentifikament, issa nafu id-destin tal-univers x'inhu? Għal miljuni. La jispiċċa. Jispiċċa fix-xejn. Issa. Kif jerġa' jirriġenera ruħu jekk qatt ikun hemm il-possibilità li jerġa' jirriġenera ruħu. Ix-xjenza tgħidilna wkoll qegħdin kważi close għall-bidu tal-univers jew universi. Ġifieri close għall-bidu tal-univers, sorry. Kif beda. Imma l-punt tiegħi l-importanza f'dan kollu huwa dan li aħna bħala bnedmin, bħala ħlejqiet, jekk inti tkun imxekkel bid-dogma ta' reliġjon. Eżatt, imma u bit-talim ta' reliġjon, fil-verità tillimitak. Imma sekonda, Rej. Tieni ċans. Okay, kompli. Spiritualment tillimitak. Meta inti tkun bid-dogma ta' reliġjon naqbel. Meta inti tkun liberu minna. Iva naqbel. Imma temmen fl-umanità. Naqbel. U temmen li trid tagħmel il-ġid lil ħaddieħor u li ħajtek għandha
Purpose li inti titħalli wirt, titħalli legacy u tittamel il-ġid biha. That is much greater than any religious dogma. Very interesting. 100%. Sorry, Glenn. Tubjoni, għadnu biex nisma. Xinna sal, li tatawkom, jħan nibda naħseb. Fil-kaz, guys. ħanargi kienu kick forward li ħajiex. Kemm bubbass. It's too complicated. Jamel sens, don't get me wrong, jamel sens. U kulħadd għandu l-beliefs tiegħu, eċetera, u kif tifhimha. Imma nasib it's too complicated. It's not. Too complicated. Għazza ċaġar il-lek. So, tlaqna. ħanaqleb naqra. Taf l-ħanġer, ħanġer ġibalaw. ħanaqleb naqra. Din-konversina ħanġer ġibalaw. Innaħal oħra. Talla jint. Taqbż l-ħabżin biex tibda taħseb. Eżad, bro. Innaħal Tibda tħoss il-mel. Ġeja lejk, u vera rej. U vera rej. Illa l-di tajba rej. Il-bambin maħna. Le, ma. Ejja, saqsija, mux xorta. Tajba. Ġili kellimtu fuq, naħseb. Jek relazzjoni long distance tista taħdim xew le. Il-reja tistaqsija di. Imma kattiva di. Qabel di dam premessa xin nisma jafux. So, għenet tistaqsi, jistax jaħdem relazzjoni long distance. Jisajrejlu f'relazzjoni long distance għal kemm sena. Int bizzewġ. nismaħħa. Bizzewġ relazzjoni long distance, le? Eżad. Ma spiega għanna naqa relazzjoni fil-qosor. Jien Kif raġel taħdem? tiegħi tqajna online, għamilna 18 xahar nitkellmu qabel ma ltqajna. Online? Liema platform? Facebook? Konna bdejna l-Gay Romeo, għamilna kemm? 4 tiem. Mbagħad WhatsApp. Lebna WhatsApp. Dik tkun transition xisma. Meta taqleb WhatsApp tiġi naqa serja, ma li taqleb WhatsApp tajtejja u xi ħaġa. Tinsaqsija l-ġitad, il-mistoqsiju tinsaqsija għax meta ġili smajtek tejda. Tajjeb jew tkellimnija pereżempju, jiena lix ħaġa affaxxinanti ħafna għaliex jiena jekk ma narax persuna, anke jekk ma naraħħiex, anke li mhix f'relazzjoni. Anke li mhix f'relazzjoni. Anke jiena jisni bot mill-lajn, bot mill-qalb kif fejduha. I know, bot mill-lajn. Jisni rrit il-persona rrit naram biex Tħoss l-attrazzjoni. Rrit naram. So għalija xi ħaġa affaxxinanti. However, xi nifsemek titkellem fuq għaw forsi li qed ngħidu wkoll. Affaxxinanti, u tkun ta' aspirazzjoni l ħaddieħor li forsi jara b'mod differenti. U naħseb ħafna drabi n-nies meta tgħidilhom. Kif jista' jkun, kif jista' jkun? Kemm tiltaqgħu fil-fatt? Kemm ddumu ma tiltaqgħu? Ġieli ndumu 8 ġimgħat, 12 ġimgħa, 3 xhur. Miż-żewġin intom mhux, miż-żewġin. Għadna kif għandna 7 snin. Mela Fit-tlieta ta' Ġunju. Ara, tagħmel differenza ħafna il-karattru tal-bniedem. Imma jienu jukke iltqajna eżatt fil-punt. Meta jien kont sorry, qed inħabbat fuq il-mejja. Ma xejn, għax daqt Għax tagħmel l-istorja. Għax meta nagħmilha jiena ta' kif jaqbżu fuq irej. Ngħidlek imma xejn. Kif kont qed nagħmel għandu. Kuraġġ. Meta jien kont assertiv f'ħajti u kont wasalt fil-punt fejn kont kuntent b'ħajti waħdek. stabbli li mhux għax waħdi fis-sens ta' rrid inkun f'relazzjoni, imma kont qed ngħid lil nnifsi jekk mhix ħadd tiġri. I'm fine. I am fine, jien kuntent. Fimt? U kien fl-istess punt. Jien kont qed nispiċċa l-università u kienet jibdiha u kien hemm ħafna minn daw il-kombinazzjonijiet. Pereżempju, jiena il-eluq snini fit-8 ta' Marzu, il-Jum Internazzjonali Jum il-Mara, u 19 ta' Novembru, il-Jum Internazzjonali tar-raġel. Ġifieri tal-imġien daw l-affarijiet meta toqgħod. Perfect conversions. Il-fatt li ma bdejniex ir-relazzjoni tagħna b'mod fiżiku, ġifieri ltqajna hekk, ara kemm ħelu. Fimt? U kienet hekk, imma kienet fuq livell spiritwali ħafna u emozjonali ħafna, li xkonna qed naqsmu
verament il-ħsibijiet tagħna, dak li nemmnu fih, dak li nħossu, mingħajr biża, mingħajr riperkussjonijiet, mingħajr riperkussjonijiet, ġifieri jekk jien stajt ngħid isma' jien ma nemminx falla u rrid jgħid li jemmen falla. It's okay. Kena diskussjoni u konna qed naċċettaw il-pożizzjoni ta' xulxin. Imma nistensaq xi ħaġa għaxin qiegħda. Le qed ngħid imma kif poġġietna fuq dat traġitt ta' aċċettazzjoni. Imma għaxin qiegħda bħalissa qiegħda f'sitwazzjoni hekk long distance. The physicality, il-lat fiżiku li speċa trid il-persuna tittannaqa, titħossa ħdejk. How do you sustain it? Għaxin għamdorrija norqos kull-jum ħdej xi ħadd. That like li tara l-persuna. Ma could be kif għalu karattru wkoll. Imma in-nies huma differenti kulħadd għandu il-connection emozjonali f'relazzjoni. All right, li taf kif you're feeding fuq il-bżonnijiet ta' xulxin. All right, u qed tifhem. Għandek the physicality, l-passjoni, s-sess, taf kif li anka tanniqa, it-tanniqa li qed miss. Imma ultimate mbagħad, ironikament, għandek l-spiritual connection, which is the ultimate. Meta ssib dik il-konnessjoni spiritwali li tant taf il-bniedem, li anka il-bniedem jgħidlek jiena rrid nitlaq sentej 5 snin x'imkien għax qed immur nagħmel dan ix-xogħol mhux se narak għal 5 snin għax qed immur naħdem mal-orsijiet in-North Pole, that is my calling, and it doesn't threaten you. U tħossok safe. Ma that's maturity. That's maturity. It's a spiritual connection. Yes, but it comes with maturity. Meta konna żgħar. Ħanajdlek. Meta konna żgħar ma konniex. Yes. But that spiritual connection you can appreciate your maturity. Inti tgħid isma' ħanqod ngħid pereżempju ħanqod jekk inħobbu forsi wasalt fis-stat tal-ħajja li inti tgħid isma' mhix kwistjoni ta' ejra. Ħanajdlek jiena dejjem kont nemmen di, jekk jiena imma tkonna żgħar iktar. Jekk jiena wina tanna. La ma triti illum il-ġurnata jien qasqad ma kont ngħid imma llum inqas. Imma hija żemmu mhux hekk. Imma tkun għax immaturajt. Ejja żemmu l-ovju. Jekk jiena wint qegħdin f'relazzjoni. All right? Ejja żemmu l-ovju. All right? U jiena naf dak u wint mor tuqlibtieli kif ġieli ġrali f'relazzjonijiet oħra. Okay? Jien nemmen li inti tikollok is-saħħa li tajt, okay, hi bil-barka ta' whoever inti mort u tradejt il-fiduċja tiegħi dik hija l-problema tiegħek, mhux tiegħi. U jien m'għandix għalfejn bagħti għaliha u mbagħad il-konsegwenzi joloġieħ. Ma tweġġa xorta. Għax dajtek, imma l-kobor u l-kontroll tijak and real power and real love comes from the fact. Jina, inti għandek il-libertà kollha li tista' tagħmel dak li trid. Finalment, jekk ikonna nanalizzaw, għax long distance dak jiġi f'moħħ in-nies għax inti qed tiġilem u inti qed tiġilem. Meta fil-verità It's not that. Tistaw tkunu fl-istess pajis u għetiġriek. Imma għandi domanda. Umbat interessanti, thank you li xerita maħna. Tal-ima sabiħa ħafna. Imma fuq li għaddi. Għajt li kollox wartu zaħt. Għax tal-iltaqaw ħafna drabi. Per eżempju, li taqaw għal-xar. Jien saqsejta li jiena ġej minn relazzjoni. Minn żgħar dejjem flimkien mar-raġel tiegħi. Għara dejjem it-teġd. Għara di xi ħaġa tiegħek nara xi ħaġa. Wi jisalija, għaxina il-kontrarju flimkien. Aħna minn żgħar dejjem flimkien u dejjem flimkien. Kemm ilkom flimkien, Glenn? Mar-raġel tiegħi nafu l-xulxin 20 years. Jistja, wow. U kull jum flimkien. Mhux hekk ġifieri. So your best friends, your buddies, your Le. You feel safe. U li l-rrit miegħi. Firri mhux dak għalhekk tiegħu nara xi ħaġa. Għax tant hija xi ħaġa oppost. Domanda imma nifhem il-punt ukoll li għal li eventually forsi tasal dik il-punt li tisseħi l-spiritualità inti li
bidejk miftuħa llum tant tafda għax qed in-naħa l-oħra u jkun seta' jkun jista' jkun miegħek hawn, jista' jkun in-naħa l-oħra tad-dinja. U għandek l-istess li ħaġa vera li tasalem. Ħana mela dik Għadiġan. Zoħħala xi ħaġa żgħira. Qed nifhmek, però naħseb ukoll tiġi bleta. Rej, tiġi bleta. Imma ġadni għableta. Bleta ġaqla Glenn tirrepeti qalbi. Jien li xaqt insaqsi dej. ċatħares ejdi, netnara kien tħares lej, tħares lej. Għana ċaterrej, u bat naddu għal-mistoqsija li mis. Jiena l-unika ħaġa li tiġini naqa paranoja fuq meta per eżempju wisma. Jien nifhimha u nixtieq nkun hekk li isma' jekk għandek bżonn tmur 5 snin taħdem mal-orsijiet. Jiena we have a spiritual connection and I understand that. Imma jien għandi dik il-paranoja li l-ħajja tgħaddi. U snin mhux serġgħu jiġu lura. U jien nixtieq inqatta kemm jista' jkun ħin miegħek jekk inħobbok, irid inqatta kemm jista' jkun mumenti miegħek. Dik ma tħossix dik? Mingħajr ma tifga l-individwalità tal-persuna l-oħra. Imminti għat issa li ġili jitlaqgħu tħossok hekk. Għati ċans, go, Rej, go. Inkunu flimkien. Il-ħin kollu kull meta nistgħu. U qed naħdmu it-tnejn li aħna biex naslu għal dak il-punt fejn u jkun jista' jiġi Malta jew jien nitlaq kollox nieqaf, nirtira u mmur hemmhekk. Ikolli nammetti li l-Iżvezja mhux il-post favorit tiegħi minħabba it-temp u d-lamijiet. Is-sem bil-maqlub, imma insomma dik hija storja oħra dak huma id-dettalji. Imma kull bniedem jekk hawn xi ħaġa li hija ċerta fid-dinja, din nerġgħu niġu daqsxejn għall-ispiritwalità ta' jekk hemm ċertezza ta' xi ħaġa hija di. Titwieled waħdek u tmut waħdek. Taf kif hemm it-toroq li jiltaqgħu. It-tnejn għandna din il-filosofija li aħna waħedna we are complete. Għatmadna l-xulxin. Ma neħx minn għajrek. Le, we are complete għax edin fl-imkien. We are two complete individuals on our own. Nafdaw il-xulxin b'mod inkredibli u totali u qatt ma ġiet traduta dik il-fiduċja nuħdu pjaċir immens meta nkunu fil-kumpanija ta' xulxin, ġifieri li meta tkun tista' tkun ma' persuna li tkun magħha you are free to be you. Yes. Jekk inti m'għandekx dik. Ma dar-raġel fuq dal-affarijiet naqbel 52 years biex fimta dik. Naqbel. You have to be free. Next to greet it, you have to be free to be you. U titħalli l-ħaddieħor ikun free. And your partner is free to be here and together you are magic. U dik għalija dik hija il-definizzjoni biex tal-qubija tal-kelma mħabba. True love hija freedom. Naqblu. But it's not easy. Tal-ostja. It's not easy at all. Because freedom, you have fear. Tibża li titlef. Le! Imma xin somehow a point in life ma l-persuna li inti li titħalli l-libertà. Li inti tista' tasal f'punt li jisma' inħallik li. Eżatt! Biju, ma tibżax li titlef. Ma tibżax li titlef. Kif qed jgħid Glenn? Dażek. Dil-mara ma tħallini nitkellem. Ejja Glenn inti kantant. Carlos, iqaf. Jgħan ma nsaqsi mistoqsija. Jgħan nsaqsi mistoqsija hot. Dal-podcast. Carlos, iqaf. Jgħan nsaqsi mistoqsija hot il-Glenn nissamma l-ewwel. Hot, allura li Glenn. Hot. Għara xinima u ġibiex ta' ximatax din għala. ċattit ħajdi. Għana ma ringrazzjament. Guys, ringrazzjament l-sponsors. Għax da perikolus. Vera tajib ma perikolus. Meta tit, Carlos, ta' Ultimate support taħħom, grazzi ħafna Ultimate u l-magna tal-kafe. Thank you, Ultimate. Nokla, design tal-cards u logo, customization tal-istampa għomna, grazzi. Sunta, we love you. OK Home, d-lamara tal-ġen. Visiti għaddaw li dejjem jgħajnuna, grazzi ħafna, u ħansa ta' dan U il-printing U CMYK, madonna. Mela, CMYK. Thank you, Josef, you are a king.
Mela, Xorta ġalni. Tifimni, Isma ma taħġi nħobb, ċertu affarijiet. Nħobbok, Josef. Fit-taħod. Tista' tħu karta sewda. Jisa naraw. Għad kellek jew xtrajt sex toy. Ġili xtrajt biex nibilaw fajni, jgħajt. Dana, mux biex namil Jek xtajt sex toy biex nibilaw. Skonċ, ta' sex toy, hello? Skonċ, Steve. Xajni biex. Imma għat mużajt sex toy. Le? Għandix namel. Le? Għandi għed live għalbi, għandi za sex toy. Imma tista' zitu. Le. You can enhance the performance. Le, għalli għamalik fil-għal. Grazzi. Wow! Proset, Glenn. I like you more than I ever did. Maħċa li, kum. Ġili xtajt għal biex tibilaw fajna fil-għal. Ġili. U darba mis għanejda di, darba xtrajna u għed kbir minn Amsterdam. U għed birġi. Abigail. Le, xinu? U għamil fil-bagalja tijie. Xinu? U ta' minn Amsterdam. Ok. U ta' minn Amsterdam. Birkem. Kbir, xiek. Ok. U da. Eksa ta' melbi, Madonna. Mux regali. Sejna minn jafxa. Da regal sema. Bil-ħadu san semmi min. Tajjeb, għaxnon. Apprezza ħafna. Għaxnon, tajjeb. Apprezza. Ma nafxek ramiħx, użax, ma nafx. Imma, fiexin wasalna l-airport. Fetħu lak il-bagalja. Dew jitċek, jadduk minn ġol Magda, max minn Amsterdam dak iżmin, dan igri naqra. U ħabba l-ħaxixa u dal-affarijiet, konna niskinu jnizdu. U għaddejna minn d-tarawitċi bidel. Rawulek? Għaddejtuh minn l-customs. Bagalja, xie kelli namel. Ux għalulek. U xej, mux t-tamil, id-daħaw. Mux taħaq imma mux tal-biskriga jgħu tal-għak il-bagalja. Isma, ma per eżempju, ħasa s-xaħġa. Bas li ma nħobx, allora. Per eżempju, dal-axħar, x'nistija, fuck it, ħanaj. Ma nafx għaxet nisti, mandiċ għax nisti. Tisti għalix? Tipo, dal-axħar, mort nishtri contraceptives. Stajt, ostja. Contraceptives? Condoms. Alright. Tishti kondom l-għuna. Saret naturali. L-lum mux off the shelf. L-lum relax. Tabba t-nishtri anka bil-supermarket, tista' t-nishtriħu. Ili ma nużom. Bissewweġ darraġi. Li stajt, imma tfajtom, koċ ma l-affarijiet. Imma kemm idek ma tixtri kontraceptives? Għat ma stajt, stajti. Le, normali, jo. Normali. Normali li tistħiju. Le, normali tixtrijom minn ġol farm. Tistħiju l-counter mal... Inna fil-supermarket, ma l-affarijiet li tixtri. Eżat, kif għad jgħid it-trik huwa. Ikun fost l-affarijiet. Eżat, waħdu għadba tixtri waħdu. Cornflakes, ħalib. Eżat. Le, ma it's silly. Le, but what I'm saying is it's silly. Għaxina, inħosni persona sexually liberated. Jina naħseb dik hija xi ħaġa vera importanti għalija, xi ħaġa li hija vera sabiħa fil-ħajja li x'għandi. Imma, sorry, għaliex qed tajt issa, ġifri qabel kont tixtri u ma kontx tistħi. Le, qabel qatt ma xtrajt. Qatt ma kontx xtrajt. L-ewwel darba li ġratli in my 40s. Imma farmlex tal-ewwel darba. Għalek imma tistħi għax titissaqsi isek jien naf. Ma nafx għaliex. Tipo isek qed tikxef xi ħaġa mill-farmacy. Le, contraceptives tixtrijom minn għanna... Ekko, tixtrijom minn supermarket. Eżat, bħal affarijiet. Eżat, ma t-affarijiet, ma jek tistara. Imma jek intaf li tistħi, nixtrijom b'affarijiet. Jena, sot ma nistħiġ. Jima nistħiġ. Le, u najdek id-dritt kienem. Kif morti fina tini contraceptives? Le, kienem li xkaffa. U kienem ħafna tipi. Mela. U si bobdejt nġempel il-ħabib tim. U flavors. Yes! Bobdejt nġempel il-ħabib tim, biex taqbadde biex nsaqsija xinu ma dak tipi kolla. Biex niprofa nifhem jien xirrid nixtri. Bobdejt nara jien ta' 45 sena ma nifhem il-kazz. Vera jew? Vera, biex xirrid nixtri. Ok. Le, ġemma fxedin li d-rodija li tabda. Kienem differenti. Le, inti jek xajtum tixtrijom small tal-counter ta' design. Jek tixtrijom Excel. Il-magana ta' David, mux taf xej David titħabi għej.
Fejmar, il-loster Għax minn moħħok jibdaw jaddu daw l-affarijiet min jaf jaħdbu fuq. Isma, so il-mistoqsija kbira jadi Abigail Mallija. Xiex trajt? Le, mbagħad xrajt li tarġa normali, tipo regular jew kien għax kien hemm. Għax kien hemm tipo li jkollhom xi texture u kuluri u taste. L-aħjar huma dawn. Xi darba xti dawk li jgħidulek turkey head li kollhom il-ponta bit-turkey. L-ċajta biex tmur tixtrihom għax dik tmur tfittxhom, guys. Jien nibla kollox. Abigail Mallija tibla kollox. Xi darba ngħidilkom Faqa tgħidilha xi ħaġa tmur over the counter. Abigail Mallija tagħmilha inti ġifieri. tibla kollox. Jien misni. Ija, kollox nibla. Mhux kollox imma kważi. Mela, Glenn. Lalla Glenn. Deċiżjoni li ddispjaċik li ħadd. A decision you regret, my friend. Jiġi għaw il-lejla. Let you go staw. Imma wahda jek blum. Bat nara fuq seq wahda ta' għax fil-verità without sounding cliché, tipo, ħadżba li fajdi minn l-Madonna kem ħad. U kem fadal li xniju, u xnaqaf l-art nistabbutor, imma jisek kif ta' battejt. U zbal, innaf ta' deċizjoni, innaf. Umbat wara nejtist, kem jinfak. Ma kellekx ma xaġa partikolari l-dispeċa. Niftakar xaħġa ma daqseg grav, il-Madonna, taf kif. Ma kien hemm momenti li nieħu deċiżjonijiet ngħid ismara. Wara blajtu pereżempju. Darbohra ma nagħmilix. Pereżempju? U ma terġa' ssir dik. Għandek eżempju? Imma inti affarijiet. Xiex terġa' tagħmilha l-istess Ġieri. U mbagħad insejħlu faker. Bħal xiex imma pereżempju. Binnaf pereżempju ma nafx. Ili xi ħadd innaf xi ħadd qalli xi ħaġa. Innaf, ma nafx. Per eżempju. Deċiżjoni li dispjaċi l-ħadd. Ngħidu per eżempju programm tal-lejl, le, whatever, programm whatever, u nejtiva per eżempju, u jinna. Tal-lejla ma rridx jiġi, għaliva dispjaċira. Wara d-disawlis, wara xeta Attiva, laxta ta' bil-verità. Ma rridx tiġi lejla. Għaddit li minn moħħi per eżempju. Le, mux ma neġiġ. Ma rridx jiġi ta' mutaċċar. Imma wara nejtivet, ja madonna flaxta ta' bil-lej, wara ġurnata. U bħalissa d-dej minn periodu fakin kmin li mux ta' filodu, jina mumja filodu. Għadek tifel tista toqgħod Umbat kelli ġurnata rritimur id-darflok ħammun nħasaru norqod biex filodu numprova nqum Ġiri, umbat nejt le, iċempel ċaħat tiħur nejt lu iva, nejt ja madonna jimmeċ mussa nejt le u fakin nejt iva. Imma inti tbati biex tajt le, Glenn. Dik il-mistoqsija li s-sassi. Imbati issa ta' 41, et imbati 50%. 50, Għalix imma? Naqra forsi 50. Qabel kont bati iktar. Qabel kollox iva. Ank pali, meta kont zer kollox iva. Għana għamil, fim tafna stress. Immissa sirt 50-50 sal-bicċa. Nazel sa namel. Glenn, parir ta' ħabib. Tallem għajt le. Tallem għajt le. U daqsek. Tallem, ġiri immad nirti tallem. Darbora tiġix għaw, jek ma tiġ tiġi. Irdi kolli dawk il-56. Għanna bżon. Ma sabiex tallem, mux, xtajt le. Kem rejr ti kollu. Glenn ħattalija, Imma Glenn, xorta ma il-mistoqsija ma rispondetix. Xorti ċalfejtu, ħane, li kiku ma rridx niġi, eventually kont inċemplu nejt l-imbat, ġveri ma tebda ħaġa jien. Ġveri, ġili nħu deċizjoni, mbat wara nibqa naħseb fuq. U jekk nkun vera mux sew fuqa ħanċempel u nkun mux għetnejdax edin bej, da mux għandha l-bicċa xogħol. Nkun onest ħafna ma t-ventila. Ġviri, ma tħanejdlek isma jina, mux għet nħosni kom, ta' niġi, mux għet nejdlek isma għandi jek, u għax forsi sikk. Ħanejdlek isma mux għet nħosni kom, ta' ju għax tu maċ lejta li jeda kien għata ħadda ġizani għadina. Ġviri, nejdilek. Għettifem? Mela, il-mistoqsija li saqsejtek. Yes, kind of rispondejta. Le, rispondejt. Rej, jint għandek deċizjoni. Niftakar xaħġa s-għamet jgħid. Għabbel s-saqsin mistoqsija. Niftakar xaħġa vera specifika li. Għandek deċizjoni dispeċik li ħat jew le? Imba, għat s-saqsija l-rej? Aha. Ok.
Dawri ta' fuq. Hemm deċiżjonijiet, hemm ħafna deċiżjonijiet li ddispjaċini li ħadd, però jekk ikolli nibdilhom. Ma tibdilhomx. Ma nibdilhomx. Pereżempju. Għaliex għalmuni. Tikber minnhom. Imma xi waħda li kieku tista' tkellimna fuqha. In business. Deċiżjonijiet jien naf ħażin għal-investejt f'xi ħaġa u marret ħażin. Jien naf, meta kienet niġu kemm konna fuq flus, meta kon żgħir fuq il-ħruġ, fuq ix-xorb, fuq il-ħwejjeġ. Eżatt, appuntu għalhekk ma nibdilhomx imma. Ikolli ngħid xi ħaġa li jkolli tgħid li ħadd ikollok treġġa' l-ħin f'ħajtek lura. Xi ħaġa li kieku żgur nagħmel, mhux bil-forsa ġiri, ma żgur li nagħmilha di, pereżempju l-università għamilta part-time bħala mature student. X'inhu? Bħala mature student, ġiri li kieku jkolli nreġġa' l-ħin, dak iż-żmien ta' sikkina ta' 14, 15 li jisna nara television u l-kant, ġifieri ħankun onest, il-popolarità jien bdiet toġobni ikun żgħir. U jiena ta' żgħir li kont, isek jekk imur l-iskola kulħadd jaf, nisni kull fejn tmur kulħadd jaf. Nkun onest, kien toġbitni. Illum għax kbirt. Għax kbirt, meta niżel ngħid tara jiena istaħallejt il-popolarità dak iż-żmien li fil-verità di m'għamlet, mhux qed ngħidlek m'għamlet li xejn, sawritni wkoll ġifieri għenitni fil-karriera, imma huwa tajmin m'għamlitlix il-karriera. Il-karriera għamilta xi timtalija jiena, ġifieri u fatallix naħdem u naqdef. Le, l-ħajja. U tajmin li kolli tgħid li kollok treġġa' l-ħin u mhux għax iddispeċini għax issa saret tallimt minna u x'ħin stambaħt qed tisma' ħammuna nagħmel part-time. Għandi bżonn l-università għax illum trid l-università. So iddispjaċik li ma studjajtx qabel. Ma mhux għax iddispjaċini, għalhekk dik li kieku jkolli nreġġa' l-ħin, kieku dik il-perjodu ngħid kont naqqas li noqgħod per eżempju television kull jum u nagħmel taf kif. Biex kont nagħmilha qabel. Dik li kieku kont nagħmel. Imma mhux għax dispeċini għax għamilta, nerġa' ngħidlek. Xort għamilta mbagħad eventually. U min ħassaqsin? Lilek għax inti. Jien? Għax inti għadha kwiet, anti għadha. Li jint tossok mara il-liberata ma kemm il-persuna rqatt. Nillallu. U dej, interessanti, kol pal mistoqsija, meta jisaqsu għan-nisa, l-irġiel. Xiex body count ġivi? Il-body count. Il-body count ta' Abigail Mallija. Diġi li tkellem fuqa, jina ma tantx niftakar. Pero. Abigail. Le, ma vera, tipo, not impoġi bil-qeda u naħseb naqa. Imma. Kif tinstema din ħaġa? Le, stenna. Araw id-bissima. Araw, senjuri, araw id-bissima tarej kallejja fuq il-risposta. Eżatt, ma ta' il-bissima, mela partikolari. Ara, jiena naħseb qatma xaħat. Le, ħankun se nikdeb. Konset qatma xaħat jek maħunx nħobbu, ma li ġiri għamilta. Ma naħseb toddu fuq zewġ tiswaba. Xiex? Naħseb bej 10 u 12. Benuta, żewġ tiswaba, jew żewġ idej. Zom. U żewġ idej 10 tiswaba. 10 u 12. 10 u 12. Bej 10 u 12. Babe, you have me on the table. 10 u 12 kellek biss. ċaġek. Xiex inti, all the people you've had friendships. Kem kelli, warajk. Tkellimx, tajtumx dal-affarijiet. Le, ma warajk kem kelli, 1, 2, 3, 4. Allura, mbagħad int 5, mbagħad qablek kelli xi 6 oħra. Miss. Mela. Ġifieri intom kontu f'relazzjoni. 10 to 12. Di għamilna 3 snin madly in love. Jiena nsemmihom. Ara din news. Le, jiena nsemmihom bħala the black hole years of my life. Meta jiena. L-arż minn ta' ħajtu. Like. Bidna rekom taħt ma' ħafna fl-imkien u vera. Mux għax intom, imma fil-imkien jisu hemm chemistry u hemm suċċess. Hemm magic kbira, di hemm magic kbira. Il-fatt li bqajna fl-imkien turi kemm beyond the love affair and the couple u l-ħafna bullshit ta' relazzjoni, di jisnaħwa, men. Jisnaħwa, vera. Għajna u fjori xit. L-enerġija sabiħa ħafna. Għada l-lum ixu li tfajliet jew in-nisa jew mara tiddejjaq tajt kemm kellha partners għax hekk tajt li kellha
ħafna partners ma nafx jikkonsisti bħala ħafna. Nebda problema, one night kemm kelli partners u two jien inħoss li l-parti sessuali tiegħi hija importanti ħafna. Ġifieri jekk ir-raġel li nkun qed nifrekwenta huwa magħluq għal dik il-lat tiegħi, mela ma nistax nkunu flimkien. Għax dik hija xi ħaġa għalija I embrace that part of me. Also if part of me are dark. Ġifieri avolja dark għala. Fis-sens ta' hemm affarijiet mistura li speċta mhux se naqsamhom ma' kulħadd. Intimi. Jekk ma nistax naqsamhom mal-partner tiegħi, jekk hemm il-mistħija jew hekk hemm inibizzjoni, mela inti m'intix il-persuna nista' nkun magħha. Għax jien jekk nista' irid naqsam kollox mingħajr mistħija. Anka kemm il-passat tiegħi u kemm kelli rġiel qablek. Ġifieri jekk inti għandek problema bija ma nistax nkun miegħek. Ma nara xejn ħażin fiha. Naħseb li ma jirnexxilix inkun fit-tul f'relazzjoni ma' xi ħadd li ma kellux l-esperjenza. Pjuttost bil-kontra għalija, ġifieri jekk xi ħadd tipo jien l-ewwel waħda tiegħu naħseb insiba diffiċli. Naħseb il-punt kien li bħala it-tabu. Li bħala soċjetà għata għandna dilixu. Tipo mara jekk raġel kellu 10 partners. Jew kemm jidher maċċaw il-biċċa xogħol. Ek tajt 100, yes, il-boy, u tabtab fuq dar. U mara, kemm aħbar. Partner. Nasab għadna hekk ma li ma taffettwani assolutament xejn. Ma nistax ħaġa. Jiena kelli ġiex ħajjiet. Kelli ħajja ta' qabel ma dħalt fit-television u għamil dak li għamilt Ġiżel, Evangelisti, Deċeduti, bla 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 bla. U l-ħajja ta' qabel. U mbagħad ħawat, fis-sens jiena kont vera tifel kwiet. Rej, jiena kont tifel kwiet, jien kont għanna. Le, Rej. Rej, jien kont nerd, le, naqraw hekk. Mbagħad meta vera Ġiżel, splodiet il-ħajja. U llum għandi tfajla u vera nħobba. She's an awesome woman. Issa jien kelli ħafna esperjenzi. Fil-qosor. Jiena ngħidilha dil-ħaġa li tfajla tiegħi. Meta jiena ngħidlek li inti mara speċjali u bħalek ma' ħadd, kieku kelli 3 tfajliet jew 4 jew 5 jew 6, ma tfisser xejn. Imma l-fatt li kelli ħafna esperjenzi u jiena nista' ngħidlek illi inti bħalek ma' ħadd u inti mara speċjali wara dawn l-esperjenzi kollha tfisser ħafna iżjed. Ekku. Issa billi għannajna kelli 3 tfajliet u ngħidlek inti mara ta' ħajti u inti tfisser ħafna. Xi tfisser? Kelli 3 biss, imma jekk kellek 20, 30. Glenn. Fimx qed nipprova ngħidilkom. It is more meaningful. Ħajja Glenn għandu esperjenza differenti. Fil-ġab tiegħek tagħmel sens. Inti kemm kellek? Jiena. Sandro? Askelli, ġiri vera, ma relazzjoni għat ma kelli, li ma Sandro. Sandro biss, Il-lasta, this guy, Sandro, one and only. Min zaħru, qabel meta kont zaħr, imma xort. tit kont zaħr. Ħarsa biss. Ħarsa biss. Ħarġit ħafna wara l-ħarsa biss. Nasib issa bil-ħarsa ħares li rema xejt. Imma xorta sabiħa. Min abbal min ma? Min mar fuq mar? Aħna, isa il-ħaġa kienet it-tnejn. Iksa, għajna fil-lili Mediterrani konna tamlu play. Li dil-play kien sema lema. Il-karattri kienu ta' Zeffin, kantant u attur. U l-istess karattru xena minnom namlu bil-kant melankonijina. Xena minnom issir, l-istess karattru issir bl-attur u bizzeffin. So kan fl-istess wahda. U kanna xena fejn naqdu fl-imkien 3 atturi f'daqqa. Jina tinkanta, zaqqi barra. Tettiħossa.com Six-pack ribs imma jen asmu, xinko, kemm kont ħafnirqa. Sandro, jisfen. Tisfen, u l-attura t-għamel. Ix-xena u l-attur qasjatu Carlos, mura mal-kafe satta. Dalwa. Għax ma nix Min hemm, ġifieri, u jista fuq il-palk kien hemm dil-ħarsa. Tajjeb, ma kienx ħarsa biss, għax ma kienx waħda. U minn hemm jisna wara għajna ħbieb u hekk ġifieri u monna
l-bewsa minn daħal għalija. Automatika. Isna flimkien. Għax mbagħad aħna wara għamilna date ma sħabna tal-production biex immorru l-baħar. Sħabna ndinaw li kienet iġi indemnita maħna konna b'dak iż-żmien tal-SMS buttu ta' faslet dar. Biex tiktib per dak intaqaw. Tiftagara, Għajmi fi żmien, ħamima. Fi żmien. Fi żmien, bro. Insomma, ħallewna waħedna. Ma ġewx. Fejn intom ftehmu ħadd ma ġie. Kulħadd minna ma jiflax minn hekk u għajnejna u biss. And that's the first kiss. Ebdiet u mon niftakarni ta' slima hi. Konna ta' slima xejdulu hemmhekk. Il-ġambo lido. Fejn nsejt l-erja xejdulu. Fejn xaledek l-erja. Insomma ndisem nsejt xisimha palissa. Kusi sana. U kont eċitat? U l-nsejt. Kont eċitat? Tafx inti tgħid inti. Allura ma kont eċitat. Imma nsejt, ma naqsab kont, imma nsejt ċertu dana. Min hemm musa waħedha ġiet il-ħaġa. Waħedha. Ħanaqtaw il-kafe fuq Carlos famlilna kafe. Thank you għal li kull freaking podcast tibatni għal-kafe ġdejja. Għamil il-kafe mal-ajri. Taħħa, Glenn. Jgħidu stenna. Glenn. Jiena m'għandix mill-esperjenzi tiegħek xorta ngħidlu inti l-uniku. Le. Imma għadda dazbin kollu. Għalija xorta u għal-uniku. Isom, wara l-kafe jiena u jint ħanitkellmu għadi. Nifmek u naqbel miegħek imma ħanajdek għaliex. OK Home, Panta Road Lija. okhome.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Wan nifakar n-nies aħna nilonċaw Castillo, guys, film li our most recent film li ktar ħaġa li aħna kburin biha li qatt tagħmilna 20 September, jidin sinna ma żomm tib hemmhekk. U tu jekk titdaw il-card games, jekk xi party u id-dar, kemm tibatuna message fuq il-Facebook jew admin@taketwo.mt. Yes. Jisint trid tajt xi ħaġa Glenn. Le, jien nixtieq nisma' iktar fuq dak li kienet jgħid. Le, mhux se tisma' iktar, saqs id-domanda. Ġdida. Saqs id-domanda ġdida. Kemm jien ferħan illi għandi kumpanija ma' dil-mara għax tħalli. Ħalli arrej. Faqqa Glenn. Issa jie, ħankun onest ma'kom tajjeb, xin rajta id-dixin. Kelli nispjega ħilu. Ejja, faqqa Glenn. Tidu li xin jgħand, għatta milt sexting. Sex. Issa għal il-darraġel li għandu li mizzew. Nafxini. Il-raġel tiqgħod il-darraġel. Issa jina x'naiv, ovvjament. Nafxini rej. Għatta mid-sexting rej. Serjeta. L-għażla hi, il-għon nirrispondi u nuħu l-karta sew. Eżatt. Qed tifhem. Imma l-karta sew da xi. Imma għat ngħidilek għax ovvja tiegħek. Tista' tfottik. Ovvja. Alla ħares għat nom il-sexting. Sikam il-tajtu. Sex. Listen, em Kiku diska. vera blademru għalbi. Em diska vera tajba. Dal-raġel vera rajt. Kemmu rajt għat-tifel. Ħana rispondi. Għati kem pas, rispondi. Rispondi. Sorry Mirko. Iva. Mux ovvja li Iva. Mux ovvja. Għandu r-raġel ti għadin naħlu ta' d-dinja ma' sexting. Imma l-istess xaħat fid-nejja. Kellu spiega. Tajjeb, spiega li għallejtar r-rej. Vera, kemm giddib, vera, kemmu giddib. Jala, giddib. Biex ma konċ taf, xini? Ent għatma bilta? Għatma milta. Għatma milta. Għatma il-bessaċ naqaħot l-Sandro. Uj, ġili batlu xie messaċ naqraħot għalix li. Imma dak sexting. Le, jina għandi domanda. Imma biex kun taf, da tkun t-pratika għal-bicċaċu. Jina għandi domanda specifika fuq sexting, sawa. Sawa, lessi. Għax inti, tipo, jina ovvjament kont from distance relationship,
Ġifir għamil sexting, M'għandekx għafet tkun f'long distance relationship biex tagħmel Le, sexting. ma jekk Inti kont qed long distance relationship. Nisan kun ma raġel tijaj. ġenni nara interessanti fis-sexting. Nisimaw. Li. Għana ġibit intari. Jimma tanġi interessani xie bat li kut tibat li għax l-affaritek ma għabbo. Le, mux Eżat, muxek. Le, ħalja ġenerali. Tkun taf. Glenn, kemm inti sottili. Ej, Le, Too much info. għax, when it comes to sexting, it's really a question tal-klim li tuża. Ġifir, inti jista' jkun għaddej bis-sexting, imma certain words can turn you off. Muxek? Or turn you on. Depends. Għandkom di l-esperienza Imma jina, imma skont fejda relazzjoni, skont fejda relazzjoni, Abigail. Skont fejda relazzjoni. Le, għadek fil-bidu, l-għu għed għadek għed t-sir ta' fil-dil-persuna. Tipo, tittoqot attent kif tajdom ċertu affarijiet, kif se toħodda dik il-persuna. Skonċeta, ma tkun ukoll naħseb fija. Ukoll. Xorta, għetat li tkun. Emmin iħob klim. Tottil mal-lewza l-lura, tejdek, pum. Tajba di. Le, hello. Oh, love. L-idea ta' texting, sexting, li kun naqra playful. Fint, mux dirett. Le, ma per eżempju, najdu, ikuna ċertu parti. Tajba, għalija ħela taħina, ġviri Misma, le, għala ħela taħin. Mela ġennu ħela taħin. Come home. Le, imma sekonda, come home. Le, imma sekonda. Glenn, time out. Glenn, time out. Le, imma sekonda. Come home. Le, imma sekonda. Sexting when you are, mela, sexting li jgħat Malta mod. Sexting jek da għanna l-Messiku. Ma tibatlu mod differenti. Kem nixtieqa ta' mi għaj taħt Catch the plane. Le, ma per eżempju, naf partit tal-ġisem sawa. Hemm klim u klim għal-partit tal-ġisem. Eufemizmi najdu. Eżatt, hemm eufemizmi li ġaluk tajt da xi żikket jgħid. U hemm mbagħad affarijiet klim oħra li tipo tajt I think it's very personal. Abigail. Sakemm issir tafu Tin eżempju, Abigail. Tin eżempju. U ejja taf x'qed ngħid. Kont tibatom la donnok. Le! Jina għandi ġolli, saqsi il-treatment li tuħan saqsi il-ġolli. U jina għan saqsi il-kulħat. Għanżom man fuq l-istess mood. Ġitek saqsi, ħanara saqsi li trit il-maqxin ma nafda. Ġitek kolla l-ġolli għan konnix ġolli. Le, fil-verta kulħat ġitek kollox. Ġiħandi, saqsi il-min trit, ġiħan saqsi. Kemmen ejdin, kemmi fortunata. Għan saqsi l-kom, alright? Kolla. Xiex? Għanżom man fuq l-sistema. Xinu dak li waħlit li, Glenn tortijak. Xinu dak li jattirak sessualment lej persuna? Xjoħloq dik il-chemistry u dik l-attrazzjoni għalikom? Jina, tibda mill-lajnej. Lajnej? Il-ħarsa? Wow, ok. Għaj, minn mal Jesib ta' Glenn lajnej ħarsa bis lajnej naqbel, imma jintafx nara ħafna f'persona, per eżempju, kif taqbad tejda di? Il-karizma? Mux il-karizma, ma tkunx tafx kux karizma, dikol persona. Il-kelmi vleġġa. Vleġġa. Ma jkunx ħadd naqra sparat. Tobbom sparat. Iżja sparat minnek. Imma jaw minn. Imma u minn ikun maġġel il-kelma. Għalija di l-kelma, ma nafx il-kelma. Maġġel? Ikunu. Spidi Gonzales. Naqra spidi. Bħal Carlos. Bħal Carlos, ek? Jaw kitt, mux bħal Carlos. Carlos relaxed.
Carlos vera. Ma nafx persuni, tarax, persuni kun daqra maġġel. Bil-motti mux bħal Carlos taħal ma donċi. Ma jkunx maġġel xkun. Ma najbux effetti dinatura. Ikun naqra hekk. Fimtek, jaħta fil-ħajja. Niprofa nifhem. Imma rej wara l-ħarsa mbagħad. Tkun xi ħaġa naħseb jew il-ħarsa biżejjed. Da xejn stramp daw l-affarijiet il-ħarsa l-għajnej għatlek. L-għajnej. Ġifieri. U għajnex kullu huma jukke. Ħodor. Kon noħroġ ma' wieħed ikraħ dawa balla qas ittaraħ f'nofstanar ir-Repubblika. Imma jnek kienu jdewbuni. Ġifieri Kont toħroġ tota mill-lu. Nilbis l-burka. Kemm il-sabiħ, kemm il-ħobbo, kemm il-talġ. Imma ħarajla għalix, għax biex vera, hemm espressjoni, the eyes are the window to the soul. Yes. U ma naħsibx li qatt kelli xi tip partikolari xi ħaġa li hija fiżika. Imma mbagħad ġifieri meta jiġu għal affarijiet mentali. Jien hekk, jiena dementi. Hija turn-on kbira. Il-moħħ. Turn-on kbira. Imma tieni ċans. Agreed. Ħadd ma waqfek tagħlek. Ġejb tieni ċans Madonna. Għana t-nejdu fil-mistoqsija xkienet. Titkun taf, biex kun taf mentili il-persuna t-tsir taf, Muġek. Ġifieri dik hija. U hija ma tafx kif kultant. Ma qed ngħidu tkun titkellem ma' xi ħadd. Imma jien ma nkunx l-ewwel step. Kif qed tkun taf il-persuna? Le, nisajlek jien ma nkunx attirata fl-ewwel step, m'għandekx ċans. Jien qed insir nafa l-persuna biex. Le ġieli kelli hekk jien. U mbagħad jiftuħ ħalqhom u tajt kemm niġri. Hija, imma aħna t-ngħidu fuq x'inhi l-ewwel ħaġa li tattirak. X'inti xi ħaġa tattirak, mhux kunna fil-persuna mentili jew physically. Jista' jkun xi ħadd physically, per eżempju, u bela lik li jkunu għandu ġisem per eżempju, ma jkollux ġisem, kif ngħidu mal-ewwel. Ġifieri. Le, mal-ewwel x'ismu. Ġifieri l-għajnejn. Taħseb li Ma mhux dik il-mistoqsija. Mhux kienet inekkatta. Mela jiena mort out of subject. Jiena vintajta l-mistoqsija. X'attirak sesswalment lejn xi ħadd. Issa rej jattiraħ il-ħarsa, Glenn, jiena lija it has to be naħseb l-iktar the intellectual and spiritual connection. Jara se jkun ikraħdawa, pero taf x'għandi naħseb il-frame tkun żgħir. Il-frame wise. Mux xi bodybuilder ġifieri, sit piedi. Again, mhux għalija taj. Issa jiena għamilta xar snin ma xi ħadd li vera mibni kollu muscles. Imma my type is. Imma sekonda. Not that. Imma mbagħad kellu moħħu tal-ġen. Le, moħħu eżatt, moħħu spiritualment tal-ġen. What kept with him was his brain and his character. Issa int x'attirak sesswalment. Jiena onestament and waqt li kont qed nisma'kom titkellmu qed nipprova naħseb. Ma nafx. Fis-sens, persuna jkollha il-vuċi, persuna jkollha għajnejha, persuna jkollha l-karattru, persuna jkollha qatt ma kienet fiżika. Onestament, jiena qatt ma ġejt attirat. Imma x'in il-ħaġa li ma tgħaddix mingħajra, Jien pereżempju ma ngħaddix mingħajr the intellectual and the spiritual connection. Especially the intellectual. Jiena ma ngħaddix mingħajra breathing. If she's breathing, it's okay. Le, apparti ċajt. Ma nafx najdilkom, apparti that should be followed with any hole is a goal. Sorry. Guys, ismawni, jina għandi problema. Temmen. I cannot. Glenn, Ray. Waqajt li daw, jina għandi problema. Jina għandi problema. I cannot resist a punchline. But that wasn't even a funny punchline. I know, it was a crazy one. Le, imma il-problema jdi, jina il-persuna differenti, kulħadd huwa differenti. I mean, something strikes me and I like, kulħadd differenti. Mela, ma jistax ikollha, mela, il-moħħ huwa importanti. Ġifieri jekk jiena toġobni l-konversazzjoni,
I'm hooked. Imma ġisem Mela jandawru l-mistoqsija. Le, ġisem mux parti minna. Turn-offs. Użajt il-ġoli ta' dik tajba dik il-lista. Turn-offs, guys, turn-offs. Tlieta jien. Faqqa, Glenn, faqqa, turn-offs. Jekk xi ħadd pereżempju mhux ġi xi ħadd. Qatt ma ġrat li fil-verità xi raġel tiegħi mhux hekk, imma li kolli nimmaġinani f'sitwazzjoni kieku mhux raġel tiegħi. Tajjeb ħalli nkun ċar. Jekk xi ħadd pereżempju ikollu snin u koroħ jew mela m'għandix ċans jintnu. M'għandix ċans miegħu. Ħal jinten jien. Awmin, mhux għax irid. Dracula. Ja Karl isma' qalbi. Mhux għax ma jkun irid dak li awmin ma jkollu ħalqu jinten. Le, dik ħaġa oħra mbagħad. Le, imma anke ma ġri li għandu x'aqsam mal-ħalq. Imma dik hygiene. Dik għalija. Turn off. Number 2. Kbir. Ġifieri s-snin ġin nara persuna titħaq dik is-snin nkella jista' dik u awmin, mhux għax ma jinħasilx pereżempju, ikun jinten. So inti hygiene is your ikun thing. jgħaw imma min forsi Lejna. mhux ikollok naqra ikun jinten, u persuni naf ma nistax insemmi ċertu nies, imma ikunu minnhom. Ejja, nifmek. Dejjaqni. Jiena jekk ma tlaħaqx miegħi tipo benter, tipo jekk qed naqbdu ma' xurxin intellettualment u mhux tifhem. Moħbis. Imma anka jekk ma naqblux sexually. Jekk mhux kapaċi toħodni f'dak il-lat, minn dak il-lat, dik problema wkoll. Il-moħħ. Kollox il-moħħ. Okay, I know the answer. Sorry, għax tawret fi xkilt. Mela, turn on. Jiena għalija jekk moħħa jinteressani, ġifiri konversazzjoni. U rriħa toġobni. U rriħa sabiħa, amin. Mela l-esti. Rej, inti għandek turn off? Turn off jekk nissuspetta li l-persuna hija manipolattiva. Ma that comes later, Ray. Imma għandu raġuni. Imma how do kif? Le, ma se turn off, issa ma se tkun fil-bidu. Imma min ixommu minn nies, min ixommu minn Inti nies. tista' tkun attirat lejn xi ħadd għal 6 xhur. U mbagħad tinduna dik il-persuna manipolattiva and you turned off. Jien ukoll, jien bħal Rej ukoll. Imma di anka jien. Imma kieku mhux anka jien. Imma anka jien dik kulħadd. Le, mhux kulħadd. There are people, and anka jien kontek in my 20s, jekk persuna qed tiġġanna ħossni insecure jew qed timmanipulani, I might be more turned on. Le, dik anka jien imma kelli tfajlit illi qalbitu minnhom tal-fija. I am madly in love, imbagħad nibda niduna timmanipulani and it's over. Carlos, you have been in your life. I know. In love. Even though you were manipulated and you were aware, because it can be attractive. Imma kif qed tajt inti meta kont żgħir. Imma llum m'għandekx ċans. Imma inti tajt kulħadd li jiġi manipulat le. Nies li tipo ma li taqgħu ma xi ħadd li tihom kollox and he's nice and they don't get attracted to that person. Meta dak il-persuna is kind and there and present and making them feel secure. Ikunu draw b'dak it-tip. Allura mhux tal-lijek, tal-li jgħidu li ma jridux, imma next steps tkun li jerġgħu jispiċċaw ma dik it-tip ta' persuna għaliex dik hija l-istorja li jkunu jafu. Ġieli kontek like being attracted to the bad boy. Not being attracted to the nice guy. Ġifieri le ma naqbilx miegħek li kulħadd. Le, manipulation is a turn off. Għandek raġun. It is a matter of hija kwistjoni ta' li tikber, li tesperjenza u mbagħad titgħallem. Guys, kif kienet, guys? Ħadtu gost. Kif kienet? Lesti, għada taħna. Nistaw nkomplu meta tridu, meta triġu, mux problema. Isma, għandkom l-aħħar domanda li tixtuqu tagħmlu ħarsu l-karta. Jien għandi mistoqsija fil-ħajfa. Ta' malajma, 2 minutes. Il-Abigail Malija. Mistoqsija. Le, l-kulħadd. Il-kulħadd. Il-kulħadd, l-aħħar mistoqsija Carlos jew Rej. Dil-logħba tinbidel kull episodju. Le tiegħek mhux tajbin. Għandi waħda għal-kulħadd. Speculation għal-kulħadd. Nejdu jifaw l-enkel. Personalità Maltija biex tqatta lejl magħha. Yes! Min ħajibda? Titamela, Personalità Maltija biex tqatta lejl magħha. Jien konġat Konrad Borchman Shed, ġifra ħanajt xi ħadd ieħor. Le titbiddel. Konrad Borchman Shed dak is-sindku ta' Gżira. Ħanajt xi ħadd ieħor. Hommi.
Rej, taċċetta hi. Imma skont kif qed tinterpreta. Ma xek. Ġifieri. Gabriele miegħu jew. M'għandix għalfejn tkun sesswali. M'għandix għalfejn tkun sesswali. Le? Xaħat? M'għandix għalfejn tkun sesswali. Le, ma xaħat li titqatta l-mew tkun attirat. Ġifieri l-implikazzjoni hija dik. Iva, Le, mela titkun attirat. Onestament qed ngħidilkom qatt ma ħsib ċaħat. Le? Seri ta' tnajdu. Ħassib il-ħadd attarati. Le, ma qatt ma ħsib ċaħat, ħana prova nażel. Aħseb, Malti li sib attraenti. Taf li qed. Taġdili, Rej. Rej, Ma xin ma morġ dak ma morġ il-lebi. Ħanajdlek imma nistgħix ġifieri kelli semmi xi ħadd. Mhux se nistħi ngħid, imma ma nafx hekk xi miżewweġ u qiegħed fi stat ta' żwieġ li huwa tajjeb u li huwa feliċi, imma ma nimmaġinanix inqatta. Lejl ma xi ħadd li mhux ħlif. Mela kif fimta d-domanda? Le, jien pereżempju kont se ngħid inqatta lejl biex toqgħod inpaċċax ma' xi ħadd pereżempju. U kieku nażel xi ħadd ma m'għadux magħna sfortunatament. U kont tkun Ġemma Portelli. Ġemma Portelli l-attriċi kieku. Okay. U x'tagħmel kieku? Tkellima. X'hekk. Tagħmel lejl titkellem magħha fuq ħajjita. Ħdimt magħha u għandi dispjaċir li ma tkellimx daqshekk fil-fond fuq il-karriera tagħha. Mela anke jien għandi xi ħadd hekk kieku. Le, jekk ħammorru fuq dak il-livell. Jiena kieku nqatta lejl ma' Alfred Sant, insibu persuna vera charming, profond, il-letteratura tiegħu vera toġobni. Persona vera komplessa u kull darba li kont miegħu vera fiħu lilu nnifsu bin-nek u fl-istess ħin huwa persuna serja. Dejjem attirani bħala persuna intellettualment ħafna, ġifieri kieku nqatta lejl. Ġifieri titkellem. Avolja ma naħsibx ikollu aptiti. Imma jekk ikollu aptiti. Qed nitkellmu fuq konversazzjoni. Naqta lejl u drinku. Ħanisana biex qed naħseb vera naħseb. Fuq il-karta sewda. Inti Carlos, moment għaddalej, u għed ma' Għadidilko, għandi għalisa jgħat xejdu blackout. Fer, mux għet naħseb, għet niprofa naħseb, kurduni ċans, niprofa naħseb. Anka jgħet niprofa naħseb istra. Bla sens. Bla sens, ġaħna. Carlos għandek? Personalità Maltija, għazin fil-television, fil-politika, li kon li nażel ma xaħat, tipo, ma li tkun ġat fan, ek. Fan. Li nejt. Jinna fira l-osko. Ġeki l-osko. Ma ġdaw istina kolla, bxemmu. Muxek, għax taf, taf minn ikun tajjeb għalija kif ikun inkellem ħafna u nara kif kienet il-dinja tiegħu xi Charles Steak jew Charlie Close. Wonderful people. Yes, biex inkun naf. Jiena ma nafhomx biex inkun naf il-ħajja li għexu huma l-struggles li għexu huma meta kienu kommedjanti, atturi, kittiba. Jew pereżempju. Charles Close u min? Charles Steak. Jew pereżempju kelli ek fuq persona Maltija kienet il-president Abela. Abela, minu? Il-president Abela. George Abela. Jien dak il-żmien li kien president kont ġirinu qatt ma ntikas onestament ċertu ma tantx nidħol natikas il-politika u hekk ma tantx. Imma dak kien affaxxinat. Imma mill-president Abela u kont niftakar anke għajt miegħu. Ġifieri qatt ma għamilt nisma' ħantaq ma xi ħadd Malti. Imma dak iż-żmien qarajt kif ħanamel ħanintagħmel President Abela. Illallu kont. Imma tajt miegħu. Estra? Tajt miegħu u stidinni bil-familja. Okay. Ġifieri għax rejt ix-xewqa. Dik l-unika darba li jisni f'ħajti jekk li kien hemm xi ħadd Malti. Ma nafx, il-President Abela jien kien qisu President. Issew kont fi żmien ta' ħajti ma nafx illi qisni kont qed insegwi ħafna il-Presidenza bdiet insegwiha. Jisi minn dak iż-żmien dejt insegwi min hu President ta' Malta qabel. Nista' ngħid xi ħaġa. Kien hemm, is-sena kien qisi xi ħadd li kien u nemmen li hu qisu għamel ħafna differenzi. Għamel rivoluzzjoni fil-Presidenza. Eżatt. Apart from the politics. Eżatt. L-ewwel il-fun run, il-mixja. Ġelija, qisu ħafna inizjattivi. Ġab il-Presidenza viċin. Kien jatterani. Kont ngħid dan kemm għandu għall-età tiegħu
Tgħid li vera jkollu kulħadd għandu t-tim tiegħu, għam xogħol li kellu tim tajjeb biex jgħinuh. Jiġifieri imma kien jattirani. Kien jattirani. U niftakar darba kelli tant kienet xewqa tiegħi. U niftakar darba kont qed f'Xarabank, minn hemm kien kont qed f'Xarabank u kont mistieden u ma nafx kif ġiet il-mistoqsija whatever u jien qed kemm nixtieq nintaqgħu mal-President. U somehow di ġrat. Telefonata u kien sedin ġveri bil-familja, konna morna l-familja kollha. L-isra, vera, ma ġveri kont apprezzajt kemm muħambil bħal speċi. Importaħ minni. Taf kif? Imma importaħ fl-istess ħin, ma tajmin. Dak ġveri, allura jisti dik kolli nsemmi xi ħaġa, imma nexxi li nagħmilha. U grat l-emta. How sweet. Very nice. Guys, ħatu pjaċir. Tal-ġen. Avolja ma rridx tiġi. Avolja ma rridx tiġi. Ħad pjaċir. Inti għad kwiet, Le ma Għed naqbad Rej, fil-birta dar-raġel, fen possibli għadda xekxie. Waqt taraċ. Meta waqajt it-taraċ, rej? Xi tleġġima. Kellu xi 30. Tleġġima tilu għandek 56 għandek 52. Ejja! Kellu xi 13. Guys, thank you tal-li ġejtu. Grazzi ħafna, proset. Nistratu gost. Jina ħad gost ħafna u. Tari li men. Najdlek, dan Onetta ma' minna t-segwija. Pjaċir maħna. Narawkom il-ġimgħa. Le, vera profond. Well done, well done. Jien tallimt ħafna. Guys, bravi. Grazie. I'm a huge fan of both of you. Take-Two tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Rum minant Hansa, Ultimate, Nokla, Customized Nation, OK Home, VCT, CMYK.